Sa! Dal-ħodu, mis-sitta ta' fil-ħodu ja ħasra. Kienu l-ħobza tal-Malti sija għadni maqbaċċej, għaw. Taf kemm il-inċampillek fuq il-mobile. Ejwa, jena tiġi xtajd li jena l-ħat bħallum nkun irrid niġi hawnhekk u noqgħod jiena u l-ħut. Ma biex toqgħod naqra waħdek, ja ħasra, tista' toqgħod id-dar, tintefa' tara dal-programmi tal-ħuk fuq id-Discovery u ħammorru u fl-istess inti l-mara ma tgħidlek xejn tiġi ġurnata hawnhekk. Jena ja ħasra ħaġa mhux l-istess ħaġa, rajt hawnhekk hawn il-ftuħa u n-natura u ma minn tgħid kelma u kollox. It-tieni net il-ħut u n-nisa l-istess. Ejja, qatt ma rajta minn dallat il-biċċa jien. Eżempju ħuta, bla memorja ma tiftakar xejn. Kemm il-darba qatt lil mara tgħidilha xi ħaġa u tinsik mill-ewwel? Ara mbagħad meta tgħidlek xi ħaġa tippretendi li tiftakar hemmhekk, Għajdli, għamilta, insejt id-data tal-anniversarju. U xi ġrali? Bqajt barra. Barra xi ġifieri bqajt barra. Għaxina il-bib mhux biċċavetta, il-bib bil-kod. U l-kod id-data tal-anniversarju, allura qabditni. Ħanina, traġedja kelli. Anke eżempju, il-ħut jinġabru bejnietom hekk. Meta tkun ġejja ħuta kbira, jinġabru kollha f'daqqa u qed ngħidlek kapaċi jevitawha. Għan-nisa. Eżempju, meta l-mara tkun mal-ħbieb, ma' xi kuġina, ma' omma, tngħidlek jiena ma nirbaħx waħda l-aħħar darba kienu qegħdin id-dar u għattilha ja ħasret fi naqra d-dawl warajk ħajjiġi xi kontun. U mbagħad qabdet omma ammir, ma tirbaħx waħda. Imma di missek drajta, għatta fuq ta' mara meta tkun ma' sħaba jew momma mbagħad. Anke eżempju x'taqbad ħuta. Dendella xi ħaġa tliq. U taqbadha mill-ewwel in-nisa mhux l-istess tagħmilhom daqsxejn xi ħaġa tliq. Semmi xi ħaġa tliq. Ċara. Tlifti ċurkett ta' żwieġ. U għedtilha? Kelli hu. Mhux għart tliq. Għart li issa rrid ieħor. Ejja, ħodek, ħlista. Le, mhux ċurkett raġel trid ieħor. Terġa'. Up, ġara. qed imissni. Ejja mela nrapportaw ħek qed imissek. Le, l-ħut qed imissni. Ħanina. Naħseb ġel mal-temp ta' ma jidirx. Misu ġel mal-temp qasħa kemm ilek hawnhekk. Ħanajdlek ti. Jekk trid ħuta tajba u tarija fil-maltemp ejja xemxija. Rajta,